Fil-parlament fisem il-gvern il-ministru għal-finanzi Clyde Caruana ħabbar il-budget għas-sena d-dieħla. Bit-tema Malta li rridu għall-uliedna, il-ministru Caruana ħabbar ħemel ta' miżuri biex preżenta wieħed mill-akbar pakketti soċjali u ambjentali li għadġo preżentati minn gvern f'pajjiżna. Fil-budget ħabbar li l-kumpens għall-oli tal-ħajja se jkun ta' euro 75 ċentesmu fil-ġimgħa skont il-mekkaniżmu tal-imsieħba soċjali. Il-ministru għall-finanzi ħabbar ukoll żieda fiċ-ċekk karufużjoni tat-taxxa. Iċ-ċekk issa ser ikun qed jitla l bejn 60 euro u 140 euro. Bl-ogħla refużjoni tingħata lil dawk bl-aktar dħul baxx. Minn din il-miżura jibbenefikaw il-fuq minn 250,000 persuna b'nefqa totali ta' 24 miljun euro. Pajjiżi oħra jżidu t-taxxi kif jagħmlu ta' qabilna u aħna sur President nagħtu lin-nies għax dan huwa gvern għan-nies. Fil-parlament il-ministru għal-finanzi semma kif waqt pandemija, dan il-gvern irreġistra l-inqas rata ta' qat fl-istorja. Innota li s-sena d-dieħla u previs li t-kabir ekonomiku jkompli jizditu d-deficit jonqos għal 5.6% fil-waqt li d-dejn se jizdit marġinalment għal 61.8% tal-prodott domestiku gross. Fit-mim il-qari tal-budget il-ministru għal-finanzi fissex pajis il-gvern irrid ħalli għall-uliet il-Maltin u l-Awċin. Malta li rridu nħallu l-ulietna, hija Malta fejn mix-xejn, bl-iskola u bl-għara tista' ssir nies. Malta li rridu nħallu l-ulietna, hija Malta moderna u ambientali. Malta li rridu nħallu l-ulietna, hija Malta li tirbaħ fuq negattività. Malta li rridu nħallu l-ulietna, hija Malta li tiħossib l-anzjanitana. Dini għal-Malta li rridu nħallu l-ulieti. Dini għal-Malta li rridu nħallu l-ulietna.